Ir-raġġiera tal-Partit Nazzjonalista telqet bl-istess mod li telqet it-tieqa ta' Dwejra, b'mod li ma terġax titranġa. Dikjerazzjoni li għamlitha l-opinjonista Claire Bonello fl-artiklu tagħha fuq The Sunday Times. Bonello nnotat kif il-Partit Nazzjonalista prova jagħti l-impressjoni li t-tmexxija tiegħu hija bbażata fuq id-donazzjonijiet tal-ħafna. Iżda s-sitwazzjoni inqalbet u l-aħbar li DB Group iħallas il-pagi tas-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista u tal-Kap Eżekuttiv tal-Media Link Communications għamlet differenza kbira. Bonello qalet li l-Partit Nazzjonalista kompla jħawat l-imħuħ tan-nies meta qal li l-flus li rċieva kienu flus li nataw minħabba servizzi kummerċjali. This is hardly credible, qalet Bonello li nnotat kif ma kienet ippubblikata ebda prova ta' dan. L-ex-Ministru Nazzjonalista u opinjonista Michael Falzon uża artiklu fuq il-Malta Today biex qal li fil-Partit Nazzjonalista hemm taħwid kbir. Innota kif Simon Busuttil prova jagħti l-impressjoni li mhux se jitħammeġ u se jirranġa s-sitwazzjoni finanzjarja tal-Partit Nazzjonalista. Iżda, minn dak li ġara din il-ġimgħa ħareġ kollox bil-maqlub. Qal li Simon Busuttil ma solva xejn imma ħareġ kollox iktar fil-beraħ, anki meta prova jiddibatti fil-kwistjoni tal-kuntratt tal-ITS. L-editorjal ta' The Sunday Times ukoll kompla jinnota l-kontradizzjoni tal-Kap Nazzjonalista Simon Busuttil li prova jagħti l-impressjoni li l-Partit Nazzjonalista jiffunzjona fuq id-donazzjonijiet tan-nies. Iżda fl-istess ħin li kienet jiġbor il-flus mingħand il-Partitarji Nazzjonalisti, ħareġ il-mod kif id-DB Group jagħti l-flus lill-istess partit. L-editorjal qal li wasal iż-żmien li jnadfu s-sistema tal-finanzjament tal-partit, għalkemm innota bħala pass pożittiv u fid-direzzjoni tajba liġi tal-finanzjament tal-partiti. U fil-gazzetti mhux jonqos lanqas il-karikaturi, għax b'dan l-iskandlu Simon Busuttil huwa ta' ispirazzjoni wkoll għal min irid ikun xi ftit komiku.